Ħaddiem ta' 57 sena minn Birkirkara tilef ħajtu wara li waqa' oli ta' madwar 5 sulari f'sit ta' kostruzzjoni f'Ħalqormi. Il-każ seħħ ħabta tal-10 ta' 2 filgħodu fisqa' iż-Żiemel fil-limiti tal-Ħandaq. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wettqu operazzjoni sabiex il-katafru tar-raġel jittella minn ġo xaft. Fuq il-post kien hemm ukoll bost uffiċjali tal-Pulizija u tim mediku li ċertifika li r-raġel mejjed. It-triq ingħalqet għal xi ħin traffiku. Brabta ma' dan il-każ infettet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġġ. Min-naħa tagħha l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA fi stqarrija qalet li qed investiga dan l-inċident fuq il-post tax-xogħol. L-investigazzjonijiet fuq il-każ mill-OHSA bdew immedjatament skont it-termini ta' sezzjoni 9 tal-att dwar l-OHSA u se jkomplu fil-jiem li ġejjin. Intant f'każ separat telef ħajtu ir-raġel ta' 62 sena mill-Fontana li sofra ġrieħi serji wara li ttajjar minn mutur fawdex il-ġimgħa li għaddiet. L-inċident ġara fil-5 ta' Settembru għal ħabta ta' 9:09 ta' filgħaxija fit-triq ir-Repubblika Rabat. Mill-ewwel sħarriġ irriżulta li r-raġel intlaqat minn mutur misjuq minn raġel ta' 38 sena mill-Qala. U għana tal-għajnuna minn tim mediku ittieħed l-isptar b'ambulanza u ġie ċertifikat li kellu ġrieħi serji. Sfortunatament huwa tilef ħajtu kawża tal-ġrieħ li ġarrab. Dwar dan il-każ hemm inkjesta miftuħa mill-Maġistrat tal-Assa Simon Grek.